31 ta' Mejju, iż-żjara tal-Verġni Mqazza Marija. Feluq ix-xahar ta' Mejju iddedikat lill-Madonna, il-Knisja tfakkarna fiż-żjara li Marija għamlet lil Santa Eliżabetta li dwarha jitkellem San Luqa fil-Vanġelu tiegħu, Luqa kapitlu 1 versi minn 39 sa 56, fl-aħħar 18 il-vers tal-ewwel kapitlu. Illum il-Knisja tfakkarna fiż-żjara li l-Madonna għamlet lill-qariba tagħha, Santa Eliżabetta, ġrajja li nikkontemplaw fuqha fir-Rużarju fit-tieni misteru tal-Ferħ. Din il-festa tiġi bejn il-festi ta' tħabbira tal-Mulej, jiġifieri 25 ta' Marzu, meta l-Arkanġlu Gabriel ħabba lil Sittna Marija li kellha ssir Malla, u it-twelid ta' San Ġwan Battista, jiġifieri 24 ta' Ġunju. Din iż-żjara ġrat hekk. Marija kienet għadha kif aċċettat li tkun omm il-Feddej. L-Anġlu Gabriel kien għarrafa li Eliżabetta, qaribitha, kienet sessir omm fi xjuħitha u ġa kienet ilha 6 xhur li nislet minkejja li kienu jgħidu li ma setax ikollha wlied. San Luqa jgħid li Marija qamet f'dawk l-injiem u telqet bil-għaġla biex iżżur lil qaribitha, tifraħilha u tgħinha f'dak kollu li kellha bżonn. Eliżabetta skont tradizzjoni qadima kienet toqgħod f'Ajn Karim, raħal fuq għolja, xi 5 mili l-isfel minn Ġerusalemm u fuq 60 mil minn Nażaret, ir-raħal ta' Marija. L-Evanġelista jgħid li hekk kif Marija daħlet fid-dar ta' Zakkarija u selmet lil Eliżabetta, it-tarbija qabżet bil-ferħ fi ħdana u għolliet leħena u imnebħa mill-Ispirtu Santu għajtat b'leħen qoli u qaltilha: Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġufek, u mnejn hu ġieni dan li tiġi omm il-Mulej għandi. Imbierka dik li emnet li seħ dak li qalilha l-Mulej. Għal dan il-kliem ta' tifħir, Marija faħret lill-Mulej bil-Magnificat. Ruħi tfaħħar lill-Mulej u tifraħ ruħi falla is-Salvatur tiegħi. It-tradizzjoni tgħid li l-Madonna baqgħet ma' Eliżabetta sa wara t-twelid tat-tarbija San Ġwan il-Battista u ċ-ċirkonċiżjoni tiegħu. Din il-festa bdiet issir b'solennità mill-Ordni Franġiskan sa mis-seklu 13. Ġiet estiża għall-Knisja kollha mill-Papa Urbanu VI fis-sena 1389 biex jaqlab l-interċessjoni ta' Marija il-waqfien tax-Xizma tal-Punent li tant għamlet deni l-Knisja Kattolika. Sa ftit ta' snin ilu kienet issir fit-2 ta' Lulju, imma minn wara l-Konċilju Law bdiet issir fil-31 ta' Mejju, jum li fih kienet issir il-festa ta' Marija bħala Reġina. Kien ħsieb tassew f'postu tal-Knisja li tagħlaq ix-xahar ta' Mejju li jkollu dedikat lil Marija b'din il-festa li turina li Marija isservi lil mara xieħa fil-bżonn. Speċi l-Knisja trid tfakkar lid-devoti kollha ta' Marija biex jimitawha fis-servizz u għajnuna lil dawk kollha li tassew iħobbu lill-Alla għandhom jagħtu lill-bnedmin ħuthom fil-bżonn għax fihom wieħed jilmah il-persuna ta' Kristu. Qari mill-omiliji ta' San Beda l-Venerabbli Saċerdot. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-Mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi. B'dawn il-kelmiet Marija stqarret l-ewwel nett id-doni speċjali mogħtija lilha u mbagħad semmiet il-grazzi ġenerali li Alla sa mill-bidu qatt ma jonqos li jagħti lill-bnedmin. Tfaħħar il-kobor tal-Mulej, ir-ruħ ta' dak li jingħata kollu kemm hu biex ifaħħar u jaqdi lill-Alla bis-sentimenti kollha tiegħu u jħares il-kmandamenti tiegħu ħalli juri li hija dejjem iżomm fi ħsiebu is-seta u l-kobor tiegħu. Jifraħ falla is-Salvatur tiegħu l-Ispirtu ta' dak li l-għaxqa waħdanija tiegħu hi t-tifkira ta' min ħalqu li minnu jittama is-salvazzjoni ta' dejjem. Mela dawn il-kelmiet joqogħdu tajjeb fuq ix-xuftej tal-perfetti kollha, imma kien jixraq li żjed
li tgħidhom l-Om Qaddisa ta' Alla li bi privileġġ speċjali l-ispirtu tagħha kien imħeġġeġ bl-imħabba lejn dak li farraha bit-tnissil tiegħu minnha bħala bniedem. Kellha raġun Marija tifraħ wisq iżjed mill-qaddisien l-oħra b'Ġesu, is-Salvatur tagħha, għax hi mhux biss għarfitu bħala l-għajn eterna tas-salvazzjoni, imma wkoll kienet taf li hu stess se jitwieled minnha bħala bniedem, b'mod li l-istess persuna tkun tassew bina u sida. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. Stqarret li l-kobor kollu tagħha ma kien xejn mertu tagħha, imma don ta' dak li hu Setani u kbir fih innifsu, u jkabbar u jqawwi lil fidili ċkejknin u dajfin tiegħu. Għamlet tajjeb li żidet tgħid qaddisu l-isem tiegħu, b'hekk wissiet lil dawk kollha li jisimgħu dawn il-kelmiet, anzi urithom kif għandhom minnu fih jemnu f'isem il-mulej u jsejħulu biex huma wkoll jistgħu jkollhom sehem mill-qudusija ta' dejjem u mis-salvazzjoni vera skont il-kliem tal-profeta, u jiġri li kull min isejjaħ isem il-mulej ikun salv, għax dan hu l-isem li Marija femet meta aktar il fuq qalet u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Minn hawn ġejja d-drawwa tas-sew sabiħa u ta' fejda fil-Knisja mqazza li l-fidili kollha fl-uffiċċju tal-għasar itennu kuljum il-kantiku ta' Marija, ħalli bekk it-tifkira tal-inkarnazzjoni tal-mulej iħeġġeġ sikwiet lill-insara bl-imħabba u l-eżempji ta' Om Alla isaħħuhom u jwettquhom dejjem iżjed fil-virtù. U hija ħaġa f'waqta li dan isir fil-għasar biex wara t-taħbit tal-ġurnata u t-tixrid fuq il-ħafna ħsibijiet, ir-ruħ tagħna meta jasal ħin il-mistrieħ tinġabar fiha nnifisha faqda waħda ma' dak li jkollha fi ħsiebha. U dan li ġej u kliem il-Papa San Piju X. Is-sema ta' fuq rasna jista' jiddallam u tfaqqa tempesta qalila. B'daqshekk m'għandniex għalfejn nitwerru jekk ikollna fiduċja f'Marija kif suppost għandu jkollna, għandna naraw fiha il-Verġni l-aktar qawwija li permezz tas-saqaj verġni saħqet ir-ras tas-serpent. U inti tistieden lil Marija ommok tas-sema tiġi żżurek u kif għenet lil Santa Eliżabetta fi żmien diffiċli tal-ħajja tagħha hekk ukoll tgħin lilek fl-itqal mument ta' ħajtek u fil-punt tal-mewt tiegħek. Taqdi lil ħadd ieħor fil-bżonn anke meta jkollok tagħmel sagrifiċċji ġieli mhux żgħar. Taraf tfaħħar lil Alla meta n-nies tfaħħar lilek għax taf li kollox huwa don u rigal tiegħu sal-istess ħajja tiegħek. U nispiċċa bil-kantiku ta' Marija. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l quddiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-Setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinferex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' drijaw, xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom, niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla ċkejknin, mela b'kull ġid lil minhu bil-ġuħ u l-lonja bathom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed lil missirijietna b'risq Abram u nislu għal dejjem.